Insellimlek Xarmejn, insellim il-telespettaturi kollha ta' Net Television, Gabriel Allula hawnhekk minn Raħal ġdid fejn hawn reġistrati ma' 6700 votant minnhom għal din l-elezzjoni tal-Kunsilli Lokali ġabru l-vot tagħhom 94% li jfisser żieda ta' 1% fuq it-93% li kienu ġabru l-vot tagħhom fl-2012 l-elezzjoni tal-Kunsill Lokali preċedenti. Tajjeb li ngħidu għal dan il-Kunsill għandhom jiġu eletti 7 kunsilliera u żewġ partiti għandhom numru ta' kandidati. Għal Partit Nazzjonalista hemm 8 kandidati li huma dawn: Ivan Bartolo, Rodrik Caruana, Rita Delezio, Mark Anthony Ferris, Aaron Mikallef, Tyrin Muscat, Michael Piccinino u Carmen Vella. Għal Partit Laburista 5 kandidati li huma Stephen Aksisa, Dominic Grima, Bernard Sean Lynch, Nicholas Sejkel u Rodrik Spiteri. Tajjeb li ngħidu wkoll li bħalissa aħna ninsabu biswit kemm l-iskola primarja kif ukoll l-iskola sekondarja ta' Raħal ġdid. U fiż-żewġ skejjel fejn qed isiru il-votazzjoni fit-tnejn li huma, il-proċess huwa wieħed kajman kif tistgħu taraw diversi persuni diħlin u sejrin lejn il-postijiet tal-votazzjoni. U fuq kollox din il-votazzjoni mhux biex tinvolvi l-elezzjoni tal-Kunsill Lokali iżda bħal f'Malta u f'Għawdex kollu in-nies qed jivvutaw ukoll fir-referendum dwar il-kaċċa fir-rebbija. Dak kollox għalissa minn naħa tiegħi Gabriel Allula minn Raħal ġdid għal Net Television.